Il-President tal-Aqda Repubblika Robert Aquilina u d-Deputat Nazzjonalista Carol Aquilina kien barra d-dar tal-eks Prim Ministru Joseph Muscat meta kien hemm uffiċjali wettqu tfittxija fuq ordni tal-Maġistrat Gabriella Vella li qed tmexxi inkjesta maġisterjali. Dan żvelaħ Glenn Bedingfield fil-Parlament u ammettih Aquilina stess mas-sit Love Malta. Qabel marbur marrat quddiem id-dar ta' Dr. Muscat, Robert Aquilina kienet jindirizza konferenza tal-aħbarijiet barra d-depow f'isem l-Aqda Repubblika. It-tlieta fil-ġurnata ta' qabel marru l-Pulizija, l-avukati tal-eks Prim Ministru jippreżentaw rikors fil-qorti. U dan ħadd ma kien jaf bih. Ħlief l-avukati min laqa ir-rikors u fejn mar ir-rikors. Ftit minuti wara illi jidħol ir-rikors toħroġ notifika ta' konferenza tal-aħbarijiet illi kienet se ssir l-għada mill-NGO tar-Repubblika quddiem id-depow tal-Pulizija. Bħala devjazzjoni naturalment, Sur President. U kif tispiċċa dik il-press conference Aquilina jiġri jbur marrat. Intant f'konferenza tal-aħbarijiet dan l-istazzjon staqsa lil ħu Robert Aquilina dwar l-attakk tal-oppożizzjoni lill-istituzzjonijiet fosthom meta d-Deputat Nazzjonalista Jason Azzopardi attakka ġudikanti sigħat qabel deċiżjoni. Saħansitra kien hemm ċirkostanza fejn il-Kamra tal-Avukati kienet irrappurtat lil Jason Azzopardi quddiem il-Kummissjoni għall-Amministrazzjoni tal-Ġustizzja. Meta l-Aziz kien mur quddiem l-istituzzjonijiet tkun miegħu ġieli wkoll jgħid u jattakka l-istituzzjoni. Dak mhux attakk l-istituzzjonijiet fejn kontu bħala oppożizzjoni biex tikkritikaw dan. U anka deputat wieħed minn tagħkom l-Onorevoli Jason Azzopardi li anka jattakka l-istituzzjoni saħansitra rajnieh fl-aħħar xhur jattakka membru tal-Ġudikatura. Saħansitra l-Kamra tal-Avukati toħroġ tikkritika dan l-aġir. Fejn kienet l-oppożizzjoni biex anka twiddeb wieħed mill-membru tagħha stess. Għal din il-mistoqsija Carol Aquilina iddefenda lil sieħbu Jason Azzopardi u anke lil ħuħ tal-Aqda Repubblika. Aħna nitkellmu biex naraw li l-istituzzjonijiet ikunu qed jagħmlu xogħolhom u nħalluhom fil-libertà li jagħmlu xogħolhom imbasta jkunu qed jagħmlu xogħolhom kif suppost. Bedingfield innota l-pressjoni tal-Partit Nazzjonalista fuq l-istituzzjonijiet. L-istituzzjonijiet qegħdin inħalluhom jaħdmu meta għandna din il-pressjoni fuqhom kbira fuq il-Ġudikatura, fuq il-Pulizija, fuq l-Avukat Ġenerali, attakki kontinwi fuq l-FIU, fuq kull min għandu kariga f'dal pajjiż illi permezz tagħha jista' jieħu deċiżjoni. Kulħadd spiċċa fil-mira.